Il-futur tar-riserva tas-Simar tinsab f'periklu kbir minħabba żvilupp bla rażan u aħna se nibqgħu għaddejjin bl-għajta tagħna sakemm issir il-bidla. Dan kien il-messaġġ li twassal minn BirdLife Malta waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem din ir-riserva hekk kif din iż-żona tinsab medda kaġun tal-policies ħżiena tal-ippjanar li se jbidlu żona ta' residenzi faċċata tar-riserva fi blokk enormi ta' appartamenti boli ta' madwar 7-8 sulari. L-iżvilupp qrib ir-riserva issa jista' jwassal sa nofsalqa faċċata ta' din ir-riserva. Ir-riserva ġiet ikkreata fl-1991 huwa post uniku għal pajjiżna hekk kif ċertu tipi ta' safar ibejtu hemmhekk biss. Barra minn hekk din ir-riserva tilqa' eluf ta' viżitaturi fis-sena kif ukoll studenti tal-università li jwettqu riċerka f'din ir-riserva. Waqt il-konferenza ntqal li fl-applikazzjoni tal-ippjanar ma ngħatat l-ebda kundizzjoni sabiex din ir-riserva tkun protetta minn dan l-iżvilupp imsejjaħ insostenibbli. Huma saħqu li l-atmosfera ta' paċi li toffri din ir-riserva naturali se tinbidel fi trab, storbju kontinwu l-makkinarju u aktar konkrit. F'kummenti lin Net News il-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta Mark Sultana sostna li dan huwa wirt kulturali uniku għal pajjiżna fil-waqt li esprima d-dispjaċir tiegħu l-unika alment li għamel l-era kien dwar it-tniġġis tad-dawl dan meta l-era suppost tipproteġi postijiet bħal dawn. L-impatt ħajkun kbir u nisperaw li dawn l-iżviluppi ma jsirux. Il-ħasra hi li l-era li suppost tipproteġi l-ambjent naturali ta' pajjiżna ma tkellmitx ma qalet xejn fuq dan il-proġett u ovvjament ma ħatejt xejn fuq proġetti oħra. U allura huwa ta' dispjaċir li narawha. Aħna fil-protesta xebbajtuna semmejna it-tliet affarijiet prinċipali li rridu tibdil fuqhom, il-policies ta' pajjiżna jridu jinbidlu, l-awtoritajiet li huma suppost għal ġid komuni jridu verament jaħdmu hekk u jridu jkunu autonomi u finalment il-modell ekonomiku ta' pajjiżna ma jistax jibqa' jiffoka biss fuq il-kostruzzjoni, il-flus immanka fuq il-ħarsin tal-wirt naturali u l-għejxien tajjeb tal-bnedmin. Waqt il-konferenza ntqal ukoll li dan huwa sintomu tal-problema li għandu l-pajjiż u riflessjoni preċiża ta' tliet talbiet li saru waqt il-protesta nazzjonali xebbajtuna li saret fis-27 ta' Mejju li għadda. Sa dan it-tant BirdLife Malta se tkun qed tikkontesta dawn il-permessi għall-iżvilupp quddiem it-Tribunal ta' Revużjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar u anke fil-qorti.